Dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ dekret biex isir ċensament fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensament li sar meta Kirenu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppe wkoll mar mill-Galilea, mill-belt ta' Nazaret u tela l-Ludija fil-belt ta' David jisimha Betlehem. Għax hu kien middalu l-familja ta' David biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arrusa tiegħu li kienet ilha. Ġara li meta kienu hemm Marija lqilha żmien biex teħles. U tat lid-dinja l-ewwel ibn tagħha fisqietu u mettitu f'maxtura. Ħuti eżis, fil-milied aħna bħala Nsara nifirħu bil-miċja tal-iben Alla fostna meta sar bniedem. Dan aħna narfuh fit-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Iżda aħna wkoll nistaġbu meta naraw bliema mħabba għala l-missier ħejja il-miċja ta' ibnu fostna. Ħejja lill-ommu Marija u lill-missieru putattiv Giuseppi biex l-erusija u żwieġ tagħhom jaqduha mat-twelid ta' tarbija li Alla l-imbierek kien se jibatilhom. It-tarbija kienet fil-qofol tal-ħajja miż-żewġa tagħhom. F'dawn il-ġranet, kull nisrani jirrifletti fuq ix-xena ħelwa tat-tarbija imdawra mill-ġenituri it-tnejn tagħha. U din id-dera tant ferraħna li aħna fid-djar tagħna narmaw il-prasepju biex jgħinna nifirħu. Aħna naraw bliema għoża Marija u Giuseppi rabbew lil Ġesu fl-episodju tal-ħarba fl-Eġittu meta it-tarbija tagħhom kienet medda. Kif ukoll fl-inkwiet tagħhom meta tilfu lil Ġesu fit-Tempju. Eżis, għalina li nemmnu ir-riflessjoni fuq Sidna Ġesu Kristu qatt ma nistgħu nifirduha minn riflessjoni fuqna l-bnedmin. F'dan l-avvent li jwassal għall-milied, aħna nixtiequ nirriflettu lkoll fuq din ir-riflessjoni. Possibbli li Alla l-missier jixtieq inqas minn dan għal kull tarbija li titwieled fid-dinja? Nisuħar lill-Alla li ħafna trabi jitwildu u jitrabbew f'atmosfera li tirrifletti t-twelid ta' Ġesu. Iżda xi drabi, u anki tarbija waħda hija diġà ħafna, din il-viżjoni fis-soċjetà tagħna hija mtabna. It-twelid ikun imdawwar biss mill-om, bid-tbatija li dan kollu jġib wara fit-trobbija tagħhom. F'kull separazzjoni, it-tfal minflok ma jintelqu biex ikawdu l-imħabba kontinwa tal-ġenituri, ikollhom jagħmlu għażliet kif se jġibu ruħhom mal-ġenituri tagħhom biex ma jweġġawx wisq emozzjonalment. In-nisrani qatt ma jieħu dan bħala kundanna l-persuni, iżda bħala sfida fl-imħabba biex nagħtu s-sem tagħna ħalli ntejbu s-soċjetà għall-ilquh tat-tfal tagħna. Irridu nagħmlu iktar biex dan il-presepju ta' tarbija imdawra minn omm u missier ma jkunx mittiefes fostna l-bnedmin ma' kull tarbija. Kultant il-Knisja Kattolika u aħna l-Kattoliċi niġu kritikati li aħna idealisti għaliex ma nibdewx mid-dinja ta' madwarna u naċċettawha kif inhi. U mbagħad naraw biss kif intaffu xi ftit mid-dannu. Dan fi żmienna qiegħed isir fl-isfera tal-familja, mod speċjali fl-isfera tal-liġijiet. U f'dan kollu nafu li l-aktar li jbatu f'dan kollu huma tfal.
Il-qofol tal-ħsieb ta' dawk li jemmnu verament fi Kristu huwa proprju li jżommu f'qalbhom dejjem il-qofol tat-talim ta' Sidna Ġesu Kristu. Li jħobb lil bnedmin li qegħdin jgħixu f'din ir-realtà u jaħdem biex ibiddilha għal ġid tal-bniedem stess. Fl-aħħar nota pastorali tagħna aħna għedna hija l-attitudni tagħna li trid tinbidel, mhux is-swieġ. Il-miliet huwa mument meta kull wieħed u waħda minna u l-koll flimkien nagħmlu l-għażla. Irridu nibdew minn din ir-riflessjoni ħelwa tal-presepju. Ngħixu aħna fil-familji tagħna u mbagħad nibdew inxerdu din il-viżjoni biex nagħmlu soċjetà li tkun aktar għas-servizz tal-bniedem. F'dan il-każ tat-tarbija u għat-tfal. Qegħdin nagħmlu din ir-riflessjoni għaliex nifirħu li nisimgħu kemm il-darba li aħna għandna nqiegħdu l-tfal fil-qofol tar-riflessjoni tagħna. Iżda nistgħu ngħidu li mhux dejjem il-proposti ta' leġiżlazzjoni jew l-atmosfera tas-soċjetà tagħna qegħdin jirriflettu dan il-ħsieb fil-kuntest Kristjan jew ta' ġid għat-tfal stess. Ħafna drabi il-progress tax-xjenza huwa ta' ġid tal-bniedem għaliex iġiblu possibiltajiet ġodda u jiftaħlu orizzonti ġodda fuq dak li kapaċi jagħmel. Illum naraw iż-sbuħija tax-xjenza f'dak li għandu x'jaqsam mal-mediċina u mat-teknoloġija tal-informatika. Iżda mhux dejjem nindunaw mill-ewwel fl-eċitament tal-mument tal-iskoperta biex napplikawh għal bniedem u għal prinċipji bażiċi tiegħu. Dawn jgħalmu li hemm bżonn jibqa' rispett għal dak li hemm fil-bażi tal-ħolqien jew tan-natura. U nibdew minnu. Inkella jista' jirriżulta għad-dannu tal-bniedem stess. L-iktar eżempju kbir li għandna huwa fl-ambjent. Il-bniedem bil-mezzi moderni li għandu f'idejh għandu ħafna iktar qawwa li jiddomina n-natura. Tul 20 ta' snin, indunajna li ma rrispettajniex biżżejjed in-natura u skoprejna li qegħdin infixklu n-natura fil-globalità tagħha. Fid-dawl ta' din il-qawwa kbira abbużajna min-natura u issa qegħdin naraw kif nerġgħu nibdew mir-rispett tal-ambjent. L-interessi egoistiċi tal-bnedmin mexxew huma b'dannu għal ħolqien u għal bniedem stess. Waħda mill-iżvantaġġi li jiġu mill-fatt li aħna pajjiż żgħar huwa proprju għaliex il-vantaġġi mill-iskoperti jiġu daqsxejn aktar tard għandna. Iżda waħda mill-vantaġġi hija li għal dan il-fatt stess inkunu nistgħu naraw x'ikun ġara f'pajjiżi oħra u nistgħu nitgħallmu minnhom. F'din l-ittra pastorali xtaqna naqsmu magħkom din ir-realtà dwar dak li għandu x'jaqsam mal-isfera tat-tfal fil-familja.